Il-Ministru Schembri ħabbar kif fi żmien li ġej se jrassaq abbozz ta' liġi li introduċi għall-ewwel darba politika industrijali tirregola l-operat tal-Indies u l-Malta Enterprise dwar kif tiġi allokata l-art industrijali. Dan ħareġ waqt l-estimi finanzjari tal-baġġet tas-sena d-dieħla tal-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi. L-startups ukoll se jkunu wiesna permezz tal-budget diversi temi, inkluż dawk ġodda. Filwaqt li l-investimenti f'oqsma diġitali se jkunu tigawdu minn kreditu ta' taxxa ta' 60% li jingħaqad mal-fondi ta' 100 miljun euro għad-diġitalazzjoni u t-taħriġ tal-intelligenza artifiċjali. Saħħa mentali fuq il-post tax-xogħol ukoll fost il-prijoritajiet tal-budget fejn se jsiru diskussjonijiet biex il-Malta Enterprise tkun tista' tkopri l-maġġoranza tal-ispejjeż tat-trattamenti tas-saħħa mentali tal-ħaddiema. Il-Ministru Schembri fakkar fis-sitwazzjoni ekonomika li kien jinsab fiha l-pajjiż tat l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista bil-politika tiegħu tal-awsterità. Bil-kontrarju tal-lum fejn sena wara oħra, Gvern Laburista investa fil-familji u n-negozji biex ikompli jimxu l-qudiem. Fid-diskors tiegħu it-tnejn fil-għaxija, il-Ministru nnota kif l-aġenziji ta' kreditu wkoll komplew jollu r-ratings ta' pajjiżna fi żmien fejn pajjiżi ferm aktar minna qegħdin jaffaċċjaw sfidi enormi. Dan waqt li sħarriġ indipendenti lokali wara wkoll kif l-investiment dirett barrani f'Malta u l-akbar li qatt kien fl-istorja. Il-Ministru li batta d-diskors tal-kellim nazzjonalista l-ekonomija Jerome Caruana Cilja li minkejja li qal li kien se jippreżenta l-viżjoni tal-oppożizzjoni ma miġdan fi kważi 3/4 diskors u minflok kważi l-ħin kollu attakka l-gvern. Schembri qal kif dannu sintomatiku tal-PN li iżjed ma jgħid li se jinbidel aktar jibqa' l-istess u naqqas biss jipprova jissuġġerixxi alternattiva. Il-kap tal-oppożizzjoni ħareġ blajta li ħad tkun oppożizzjoni differenti sewa. Diġà rajna s'issa mill-kelliema għal 100 xejn li f'differenti, iktar ma jinbidlu l-affarijiet iktar jibqgħu l-istess fil-Partit Nazzjonalista. Però ħaġa waħda biss. Jekk qed isemmu li verament hemm miżuri tajba f'dan il-budget, juruna meta jiġu bil-vot tagħhom u jivvotaw. Fl-istess seduta parlamentari tkellmet ukoll id-deputata Laburista Katja De Giovanni li notat kif il-miżuri tal-budget qegħdin iwasslu għal inqas piżijiet fost il-familji u n-negozjanti u anke fost l-istudenti. Min-naħa tiegħu id-deputat Laburista Rea Bela enfasizza dwar l-importanza tal-investiment f'oqsma teknoloġiċi emerġenti bħal l-intelligenza artifiċjali.